Fl-ewwel 9 xhur tal-proġett taċ-ċentri għal ħarsien tat-tfal mingħajr ħlas attendew 3,000 tifel u tifla. Riżultat li kien mistenni jintlaħaq din is-sena. Iżda minflok intlaħaq f'Diċembru 2014. Dan wassal biex jinfetħu medja ta' 2 ċentri fix-xahar u mittom se tiggradwa bħala child care assistant f'April li ġej. Dawn id-dettalji ngħataw waqt żjara li l-Prim Ministru Muscat għamel fiċ-ċentru tbissima f'Qormi. Il-Prim Ministru enfasizza li ċ-ċentri għal ħarsien tat-tfal huma pedament tal-proġett ekonomiku u soċjali tal-Gvern. Dan hekk kif l-inizjattiva qed iżżid in-nies fix-xogħol, it-tfal qed jingħataw informazzjoni edukattiva aħjar filwaqt li l-inizjattiva qed tħalli flus fl-ekonomija Maltija iktar milli qed tieħu. Il-Prim Ministru abbina dawn iċ-ċentri ma' riformi fil-pensjonijiet. Dan għax waħda mis-soluzzjonijiet tal-pensjonijiet hija li tiżdied il-parteċipazzjoni fix-xogħol. B'hekk l-età tal-pensjoni u l-bolla ma jolewx. Iċ-ċerman tal-ITC Klajt Karwana spjega li ommijiet li qed jużaw dawn iċ-ċentri qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol 3 xhur qabel dawk l-ommijiet li ma jużawhomx. Dan filwaqt li din l-inizjattiva kontribwixxiet 2 miljun euro fl-ekonomija. Dan grazzi għal fatt li hemm iżjed carers jaħdmu u iżjed ommijiet fid-dinja tax-xogħol. Karwana qal li l-Unjoni Ewropea rrikonoxxiet is-sistema taċ-ċentri għal ħarsien tat-tfal bħala waħda mill-aqwa prattiċi u għalhekk pajjiżna se jorganizza seminar ta' taħriġ għal pajjiżi oħra. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo spjega kif l-ewwel 1000 jum ta' tfal huma kruċjali għat-tagħlim tagħhom. Qal li f'dawn iċ-ċentri tfal qed ikunu esposti għall-ambjent edukattiv li jistimola l-ħiliet tagħhom, ħiliet li huma importanti ferm għall ġejjieni tagħhom.